Il-Biskuttini tal-podcast jixtiequ jiringrazzjaw lill-SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Cherise Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molisana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilaqom għal-podcast tal-lumi għaj George Nsellimlek. Hello. Kif aħna? Jiena tajb grazzi. Għad-dġi moħra. Iva. Nsellmu l-dawk li tistaguna fuq Facebook, fuq YouTube, u kull nhar taġġimgħa fid-9 ta' filgħaxija fuq Smash. Taċ kemm qed jaraw fuq l-Smash fid-9 ta' filgħaxija jgħidu li ħafna nies. Għax jidħlu ħafna messaġġi fuq il-WhatsApp. X'tip ta' messaġġi jkun hemm, pereżempju, qed ma kellek fuqhom daw. Ikomplu mad-diskussjoni nkunu qegħdin nitkellmu, jieħdu sehem fil-kompetizzjoni. Kien hemm inqalli għax ma tiftħux il-linji, pereżempju. Għax nkunu rrekordjati. Il-qudiem issa nkunu live. Issa l-qudiem nkunu live. Imma lissa rrekordjati. Tajba, ma jistaw komunikaw maħna per messa. Ija, tal-WhatsApp u għat li kunat jibbatu, n-kommenta l-ura maħħum. Tajb, ħafna. Immorru għal-mistiden tal-lum li huwa? Gerald Fenech. Fl-introduzzjoni, l-mistiden tagħna huwa Gerald Fenech, nsellimlek. Sellimlek, nsemmilkom insomma. Mhux ħażin, grazzi. Minu Gerald Fenech? Ku kellek tgħidli f'minuta. Jien ġurnalistu insomma, forsi magħruf xi ftit fi żmien il-COVID bil-paġna li kellu għad għandi ġifieri, s-iktar avukata fuq aħbarijiet. Nħobb il-sport, nħobb il-mużika. Min fejn Gerald? Jien propjament minn Birkirkara, x'tulit Birkirkara, però noqgħod il-gżira. Kellna ħafna minn Birkirkara f'dar podcast, u toqgħod tajt. Birkirkara kbira ta'. Però ngżirjan proprju ta' xi noqgħod hemm xi 40 sena. Mgżira. Gżira. U mela lura tqisu hekk bħala persuna mill-gżira. Ikke kif bdej ġurnalist? Jiena pereżempju niftakrek fuq Smash ta' affarijiet. Anka tagħti aġġornamenti sportivi, Ekku, le, bdejt isu fil-bidu ta' s-seklu, xi 2000 dik. Kont kien affiċinani Albert Marshall, Ray Bajjada u Martin De Battista u Tanisant kellhom proġett jismu Malta Media li kien l-ewwel mill-ewwel online portals għaw tal-aħbarijiet u kont bdejt hemmhekk. Kont diġà kelli karriera bħala kritik mużikali xina ħobbi kbir tiegħu l-mużika klassika u mbagħad bdejt minn hemmhekk jiġifieri u ili dal-aħħar ġifieri 20 sena volut on and off il-ġurnalizm mhux kont ħafna fields oħrajn ta' kidba pereżempju. U x'tib ta' stejjer tfittex? Li huma dawk li naf stejjer li tinvestiga stejjer li huma dak li tħobb. Jiena fuq ambjent l-iktar, fuq saħħa, fuq finanzi, ġifiri dawk huma għażhom it-tliet setturi tiegħu kultura. Ovvjament għal raġunijiet ovvju kont famuż dak iż-żmien tal-COVID għaliex kelli ħafna dejta kont nagħti informazzjoni u hekk insomma. U però l-iktar naħseb li joġobni huwa l-isport ġifiri football specialment, ġifiri nsegwu ħafna anke lokalment, anke internazzjonalment, ġifiri u anke ktib ħafna fil-gaming ukoll. Isma, semmejt fuq il-COVID. Fuq il-COVID.
għalis, semmajni għateġa darbtejn, u maridix li taħrab. Meta ftaħt il-paġna, inti Facebook wara ftit xal, ġifiri jismek ma kullim kien. Ovvjament in-nies kienu għaċċana l-informazzjoni. X'inhu jiġri, kemm mietu, kemm ma mietux, kemm waslu biex imutu. U konna naraw anke l-paġna tiegħek ta' kuljum tisplodi bil-likes u bil-viewers. U bat għamet kontroversja tal-5 euro, mux 5 euro. Għajdina naqra, xini din tal-5 euro. U kif ġitek l-ideja? Li tiftaħ din il-paġna, meta inti kien hemm moment fejn jien naf ħabbart ħanivvinta li Malta sabet 1000 każ tal-COVID, u bat nisimgħu id-Dipartiment tas-Saħħa u jgħid isma' llum instabu 100. U n-nies iduru kontrik, u mbagħad iduru favorik, ma nafx kontx issegwi il-Facebook dakinhar, ma nafx kif jien naf il-kritika li kien hemm favur jew kontra tiegħek kif kienet laqtitek ukoll għaliex ifhimni li tisma' aħna l-Maltin u dan l-inbirek ta' Facebook u tkellimna ħafna anke hawnhekk, sirna jisna ninħbew wara keyboard. Intella ritrat false, intella isem false, naqbad lil Gerald għax qiegħed flajn bħalissa u inti ħassla u ma noqgħodx inqis isma' dan nista' nkissru, dan nista' nagħmlu ħafna affarijiet. Għajdinna naqgħod. Mela, x'kienet l-idea li twaqqaf il-paġna dakinhar? Mela, ifhimni l-idea jiena ġifieri kont diġà nagħmel aħbarijiet hekk u ġiet l-idea li nibda nagħti aġġornamenti. Fil-bidu l-aġġornamenti kienu aġġornamenti uffiċjali kull ma kont nagħmel kont intella dak li kien jingħad uffiċjalment u fuq il-profile personali tiegħi. U mbagħad, speċi ta' konti ġiet nara ħafna nies isegwu, m'għaliex forsi kont se iktar dettaljat, ma nafx. Mbagħad għamilt il-page, kien xi Mejju daħt, Mejju ta' 2020, ġifieri mhux eżatt kif bdiet il-COVID ftit wara. U meta kont nintella informazzjoni ġieli kien ikolli ftit kolli minn qabel sorsi tiegħi li kienu jgħidu speżempju isma' llum ħajkun hemm daqshekk każijiet. Ġifieri fejn kont iġiba l-informazzjoni? Sorsi jo. Sorsi mill-Istar Mater Dei, ġifieri. Kelli sorsi f'diversi postijiet. U ma kienet tkun korretta l-informazzjoni. Ħafna drabiva. Issa għal dik il-kjarifika pereżempju ġieli kien ikun hemm każijiet irrapportati li ma per esempio ma kienux ikunu uffiċjali, imma kienu jkunu per esempio ta' migranti dik li kienet ġrat, kien hemm kontroversja, kienu qalu li per esempio hemm 70 każ u dawk il-każijiet ma kienux uffiċjali, ġifieri, kienet xi ħaġa, kienet misunderstanding. Però mbagħad tant bdew ġifieri f'ġurnata minn għalija kien hemm xi 6,000 followers ġurnata biss, u mbagħad ovvjament telat xi 50,000 hekk baqgħet sal-lum kważi pratikament. U ovvjament l-interess kien ikun kbir, kulħadd isaqsi, kulħadd jibgħat, kulħadd. Ovvjament kien hemm il-biża, il-biża tal-COVID, il-biża li wieħed imut, il-biża li wieħed jieħu l-COVID, jiġifieri n-nies biex ngħidlek kienu għaċċana għall-informazzjoni. Kellek xi intervent mill-awtoritajiet biex pereżempju isma' tibqa' xtati din l-informazzjoni. Ifhimni kelli pressjoni. L-amministrazzjoni pereżempju tal-gvern jien naf mill-Ministeru tas-Saħħa. Le, ngħid dritt qatt ma kelli xi intervent ġifieri negattiv. Darba minnhom kien hemm xi każ l-isptar u kien hemm xi dawk kien tagħmlet miegħi kuntatt PRO tal-Ministeru qalt li isma' dak mhux vera. Għad li għahjart neħħi, għad li għall-affariet jgħek, speċ taw, ġifiri, u bat kont neħħejta, ġifiri. Ġifiri, għatma kelli da, pero darba minnon kelli pressjoni, ma nafx minn li ma ministeru ġiet, pero kienu għan kibbatu għalli għal-polizija, u kienu għamlu li speċ ta' interrogazzjoni, għal-fejet ta' dil-informazzjoni, eccetera, eccetera, da. Ma kienieċ ġifiri xaħġa ta' barra minn għawta, pero iva kienem pressjoni, għabix. Biex forsi nuqqaf il-dattib ta'. Ovvjament dak iż-żmien kien żmien delikat għall-awtoritajiet, għall-Malta, għad-dinja, għall-Ewropa. Iġveri li wieħed jagħti informazzjoni during il-COVID, rid tkun responsabbli iż-żejjed.
Le, fimmin, dem xasit li kont responsabli, għajmim għatma għatxa ħagġa ta' barra minna u jew vintage stejjer jew farijiet, ġifiri. Kont isegwa ħafna kif kienu jirrapportaw barra, ġifiri, il-gazzetti Ingliżi per eżempju, daw, kont profa nkont nisimi li għal-Malta. Kelli wkoll anki sorsi professjonali, ġifiri li kienu per eżempju jgħinu f-statistika, konna noħorġu anki statistika dettaljata. Ma ġili kellek, per eżempju, inti tajt telfun bat uffiċjalment jgħidu mija. Min kien min kien battek ta' ġifieri. Darba kien hemm dal-każ li qed ngħidlek. Aħna tajna l-elf tajna. Le, ġrat veru ħallik. Ma mhux elf. Basta ma rriċerkaw. Jien għatlu, għadni kif għatlu, għatlu, isma' ħana ti eżempju li inti għat-telf u l-awtorità qalu 50. Le, kien hemm le, mhux qed tivvinta, ġrat veru di, darba. Ma mhux elfu mija, kien hemm per eżempju 120 każ nagħmlu mod u l-gvern kien ħabbar 50 xi ħaġek jiġifieri. Kien hemm differenza li kien hemm outbreak f'xi immigration center u dak ma kinux irrapportawhom bħala każijiet. Hekk kienet jiġifieri. Jiġifieri hekk uffiċjalment il-press conference kienet toħroġ f'nofsinhar minn għalija kien ikunu. Ġara kien jaħrażhom fid-disa. Qabel huma ma. Qabel press conference, mbagħad qabel kienu kien hemm il-paġna tas-saħħa li kienet toħroġ id-data. Lejn kont inkun naf qabel u kien ukoll informazzjoni. Insomma, anke ġieli aħna kont nkunu nafu. Però inti ovvjament kellek iktar riżorsi, iktar nies jitimgħu, kif dak meta jkollok paġna ikun hemm min jitimgħek. Mhux veru. Kont ħallas għall-informazzjoni? Le. Dejt tal-5 euros sinin. Le, dak kont nidejt servizz bil-WhatsApp. Ġifiri li. Jek trid, eżatt. U kelli xi moment minnu xi 2000 subscriber ġifiri, kelli ħafna groups. U dak kont nitfa' hemmhekk. Mhux informazzjoni li kont nagħmel fil-page, kien tkun iktar dettaljata ġifiri. Min irid jagħti donazzjoni minn ma. Kien hemm rispons imma li. Kien hemm rispons hawn. Kien hemm elf, ġifiri elf times 5 mux, le, mux elfej kolla ħalsu, kien hemm elfej, ma kien hemm ġifiri numru sostanzjali. V8 included kien. Kont ħoss responsabilità li jismaha jinnaf ġifiri dejk minn sors li l-lum Malta sabu 200. U konna nafu kemm kien hawn nies imwerbrin, l-issue tal-mental health splodiet, anka bin-numri tal-każi, kont ħoss isma. Din kif ħan uħroġa minnum werwer, ħan kompli werweru. Eħ, ma t-fim, tista ma taqrax gazzetti, tista ma taqrax media, jekk inti għandek informazzjoni n-nis irridu, t-toħroġa, l-opinjoni tijaj, jissa dak dejjem anki per eżempju, tijaj dulek taqrax aħbarijiet fuq il-gwerra ta' Gaza, per eżempju, għax tiġi affettwat ħażin, għam n-nis jiġu affettwat ħażin, daf kollox, il-media, ma t-tkun responsabli, ovvjament. Mhux pereżempju tajt kif għal-arfred pereżempju, kemm 200 każ li tajt li hemm 800, fint dak toħloq allarm ġifieri. Ħafna nies kienu jgħajruni ġifieri. Għall-ħares ngħid. Imma ma qatawlekx qalbek. X'messaġġi rċevejt ġifieri. Dika ħalli telefonati anonimi kulħadd jgħidlek ġifieri. U ma qatatlekx qalbek. Le, għax mbagħad tidra hu. Meta tkun inti fil-public eye tittoqgħod għalija dik. Isma, xi ħaġa interessanti oħra, forsi nħallu ftit il-COVID fried. Inti kont attendejt fi żmien il-gwerra li kien hemm mil-Libja fi żmien Gaddafi. Mela, kont hemm. X'kont tagħmel? Għamilt ġimgħa hemmhekk jiena fil-qel tal-gwerra. Kont stazzjonat dik il-lukanda tripli fejn kien hemm il-medja. U konna morru on site, ġifieri nduru l-postijiet. Konna intervisti ma membri tal-gvern u hekk tad-dwenta dak iż-żmien. Kienet esperjenza interessanti, jiġifieri darba minnhom anki fil-għaxija smajt il-bombi fil-bot, jiġifieri kienet piuttost. Dak li konna naraw fuq it-televiżjoni li għaddej il-ġlijiet. Fimni ma kontx ma nistax ngħid hemm għax ma kontx fil-qalba tal-ġlijiet. Però rajt jiġifieri postijiet imġarfin bil-bombi u hekk. Esperjenza kera. Le, esperienza kera, esperienza simili naħseb li tiġri palissa f'Gaza u ġifiri. U taħseb li dak iż-żmien il-Libjani kellhom raġun? Jew illum. Naħseb with hindsight, naħseb kien żball kbir u naħseb kulħadd jakknowledġjaħ issa li Libja
biċċet maqsuma fi tlieta prattikament. Qawija ħasra. Jina ħsab id-dinja kollha patiet. Però l-Libja, l-Libja ħasra. Ftit il-bot minna, pratikament. Ġana meta ngħidu il-Libja, it-Tunisija, dawn qegħdin. Kien hemm ħafna biżnis mal-Mediterran, viċintana, immens, viċintana. Kien ħafna biżnis pereżempu fejn jidħlu hotels. Għaliex jien niftakar Gaddafi, dak iż-żmien kunna nitilgħu bit-tours it-Tunisija. U qabel faqgħet il-gwerra kellna qed jiġi organizzat tours aħna li ntellgħu n-nisa t-Tunisija. Għalżu l-Libja, l-Isgaddafi li t-ġi. Skura ċemmi l-bord. Libja bħat-Tunisija. Ġifiru kienu fetħu diversi hotels, Maltin, li s-sibu għam Malta. Skura jiftara il-beaches, il-bajiet il-li. Kont għaddejt, kont għaddejt. Mil-border. Ġifiri għaddejt, mal-Malkosta, kif u ġmil ta' postijiet, ġifiri, il-beaches, għam potenzjal enormi. Bellezza. Li huwa ħasra kbira li qiegħed fdal-istat hu ġifieri. Infatti Gaddafi kien qala x'inha ma ngħidx il-Libja biss jew id-dinja Arbija wara l-mewt ta' Gaddafi ma d-dinja kollha. Toqtlu lili u l-grupp tal-ISIS iqum. Però intom bħali tużaw il-kebż tajjeb aħna rroddu ħajr l-isponsor tagħna dejjem li kebż li jkunu qegħdin jagħmluna jiena ma' diversi drivers jew nies li nintaqa'. Ġiri kun hemm anki Libjani li ilhom Malta issa 20 sena u pratikament miżewġin Maltin u jaħdmu. Kollha jgħidu li li aħjar meta kien hemm Gaddafi. Jiena naf nies li kien hemm programm fuq l-istazzjon u kien hawnhekk magħna Sara Bank meta kellha programm Libjani li jgħixu Malta li kienu kontra Gaddafi llum jgħidu lek x'iżballa minnha. Efimni, u għed jista jara bajni, hu situazzjoni tal-Libja li la snin, asna fuq kważi xqed jiġri issa. Ma ħadet ruħ ma wara l-Gaddafi. M'hemmx gwerra. U nerġa' ngħid tiegħek ħassas il-pajjiż sabiħ jħassla qed ikissruh jew kissruh. Bħalma ġara forsi il-Libja hija forsi ftitar. Imma aħna fred li morru t-Tunisija hemm hotels li għadhom imkissrin. Il-maġġoranza tal-hotels, pereżempju f'Sus. Jo post turistiku li fejn qabel. Meta kien hemm dak ir-rivolt u ġbittajt inti. Minn wara li talaqbin għali u Gaddafi, kemm it-Tunisija u kemm il-Libja ħadu daqqa. Fejn is-soltu, pereżempju, it-Tunisija kienet tilqa mal 21 miljun turist fis-sena, illum waqgħet għal 4 miljun turist fis-sena. Jiena nissuġġerixxi lill-gvern li lilek jibatek. Biex ikun tak ringrazzjament qawwi ambaxxatur ta' Malta għat-Tunisija. Le, Tunisija huwa pajjiż li. Ma naf li inti. Le, imma jekk tmur pereżempju Sus li huwa post. Studjajtu t-Tunisija. Post turistiku, tara l-hotels għadhom imkissrin minn wara li l-poplu qam biex ineħħel binali. Sabin għalik. Sparatura fil-beach kien. Naħseb binali kien iħobb il-pajjiż u li baxxa rasu mallej l-ħarab. U kif ġara fleċittu kol. U forsi il-gwerra ma skalet daqshekk, imma xorta fejn kien hemm proprjetà tal-familja tiegħu, għadhom kisra sal-lum, li mhux se tiġbed turist. Mhux se tiġbed turist, mbagħad kien hemm wara sena l-inċident fejn sparaw fuq beach u nqatlu t-turisti. Biża dak. U f'mużew ukoll. Mbagħad sena wara ġol l-mużew fil-kapitali. Ġifieri u anke meta tmur il-kapital. Sallum għadhom maħadux ir-ruħ. Sallum għadhom maħadux. Għandek postijiet fejn huma għadhom magħluqin bil-wires. Fhimt? Ċ-ċentru, ċ-ċentru. Ċ-ċentru, ċ-ċentru prinċipali. Għadha magħluqa bil-. Qudiem il-palazz hawn tal-President. Qudiem il-palazz, qudiem il-konkatedral. Kattoliku l-istess għadu magħluq quddiem l-ambaxxata Franċiża, l-ambaxxata Amerikana. Ġifieri għadhom ma ħadux ruħ. Taf kif? U ħadu daqqa anke il-business u ħwienet. Insomma, dik kienet informazzjoni. Fuq Tunisija ħalli. Le, ma ħarġet minn ġurnalizmu wkoll. Il-ġurnalist moment ta' gwerra, għax bħalissa għaddejja il-gwerra bejn Izrael u l-Palestina u nafu li anke mietu xi ġurnalisti. Ħafna wkoll mietu. Mietu iktar minn 100 jidilli u xek. Fil-fatt is-sena l-oħra kienet l-iktar sena imdemmija l-ġurnalisti fl-istorja ġifieri, ma nafx kemm mietu kollox. Ma kien ikollok biża' hemmhekk? Ifimni. Jiena l-unuku darba li b'sajt dakinhar, meta ġejna biex naqsmu l-border bej
Tunisija u Libja, għax tkun hemmhekk bil-lejl, kont ma persuna ma kontx nafu da, ma suppost kien kienet jgħin jiġifieri. Mbagħad ħadu l-passaport u da mhux inofsija biex ġabuh, insomma, u da ġifieri kienet daqsxejn esperjenza kera. Però nista' ngħid meta kont ġew tripli mhux li bżaj daqshekk. Ovvjament ma kontx fil-qalba tal-azzjoni, għax da inti jekk inti tkun ġurnalist. U fej kun hemm l-azzjoni, fej kun hemm l-attakki, ovvjament tibżab il-forsu xek. Ma nistax ngħid li. Kien hemm xi storja partikolari li laqtitek waqt il-gwerra fil-Libja? Le, mhux partikolari, għax kif nerġa' ngħidlek kull ma għamilt ftit intervisti ma xi esponenti tal-gvern. Li kont qed nara ġifieri li nista' ngħid li l-nis ma kienx hemm daqshekk kif semma ġewġ, n-nis ma kienux kontra Gaddafi, ġifieri, orajt forsi kont qed nara l-pożizzjoni uffiċjali. Però n-nis as ma kienux kontra ġifieri. Isma, bħala ġurnalist, Malta f'dawn il-pajjiżi. Tinsista tajt, imma Malta fil-gwerra li kien hemm mill-Libja, aħna konna kwetati wkoll għaliex. Jiena niftakar il-periodu minnkom intof jgħid m'hemmx paċi fil-Mediterran ma jkunx hemm paċi fid-dinja, għasseb wara il-ġdida li kollok viċin tagħna erba passi bot. Sewwa, u tagħmel isemmi wkoll l-intervent anki dak iż-żmien. Tal qed nirreferu għall-istess perjodu tal-Prim Ministru Gonzi dak il-perjodu li. Eżatt, 2011. Ġifieri Gonzi ma mhix kollox ħażin, laqqas, ġifieri se kulħadd jaf jiena nappoġġja il-Partit Laburista u meta kont żgħir, imma l-Gvern Nazzjonalista mhux dejjem għamel kollox ħażin laqqas. Ġifieri Gonzi dak iż-żmien kien salva lil Malta minn attakk. Jidilli f'intervent li kien għamel. U xekk. Kienu niżlu l-piloti, li rridu jattakkaw. Kienu niżlu għaw Malta. U kienu niżlu għaw Malta. Kienu talbu permess u niżlu għaw Malta. Isma, minna jinta ġurnalist, meta tara din l-istorja qed insemmu l-Libja, ta' minnu t-tort. Diffiċ li tajtu. Flima sens, imma ta' unu t-tort ta' pajizi oħra bħal l-Amerika, per eżempju, għasom njajt lek tort tal-Amerika, tort ta' zzej tal-is il-Libja u għa pajiz senjur bħal muwa il-Tunezija xandom il-rizorsi ta' zzej, etc. Dejjem huwa tort ta' pajizi oħra, fl-opinjoni tiegħi, fl-Afrika ġifieri. Dak, naħseb l-intħil Amerikan u l-intħil Ewropew fil-Libja ma' mhix ġid definittivament. Għaliex huma idew b'ribelli li kienu kellhom skopijiet oħra u daw ir-ribelli mbagħad m'għamlu xejn ġifieri. Anzi naħseb hemm reġim iktar ħareġ illum milli kien hemm fi żmien Gaddafi. Milli kien hemm fi żmien Gaddafi. Fimni ma nistax ngħid b'ċertezza, però tisma' b'atroċitajiet. U l-immigrazzjoni m'anzi ma waqfitx, anzi żdiedet. Ġifieri bla kontroll issa daw u anzi hemm il-piraterija, ġifieri. Għallin qassus minn Gaddafi kien hemm xi forma ta' kontroll, kien hemm speċi ta' l-immigrazzjoni kienet sa ċertu punt limitata, ma mbagħad kien hemm free for all. Alluma aħna mhux li daqshekk qed inbagħtu minn Ismani, Gaddafi għalkemm dittatur kienu huwa dittatur, però kien iħallik taħdem pereżempju tiftaħ ħanut, però trid tittieħ nofs iqlieħ 50%. Imma sorita. Kullum kien maħna maħarsux ukoll it-taxxa bil-pulit demokratikament it-taxxa fuq liħ, per eżempju, mhux kważi 50% nagħtu. Bil-pulit. U kien ħaġa daw il-pajjiżi demokrazija ma taħdimx. Bieret forsi kollok xi mod awtorevoli, ġifieri anke pereżempju tal-Marokk, eżempju għandhom ir-re. Tunezija u x'għamlu billi kien hemm l-Arab Spring, mhux ukoll dittaturi hemm. L-Eġittu hemm il-militar, hemm xi ġeneral, ġifieri. Ix-xena Maltija bħala ġurnalist issegwiha? Mela, eżempju x-xena politika. Jiena ġifieri għalkemm fuq il-COVID iktar magħruf, però ovvjament issa hija anke f'aħbarijiet lokali, ġifieri. Ma dak it-tella sul-pażna. Ażgur, mela, u mhux fuq ovvjament. Kont għamilt daqsxejn isem fi żmien meta kien toħta dawl.
Kont ovvjament. Tas-sajf is-sajf. Kont nirrapporta l-Power Cuts. U kulħadd l-istess bħal tal-COVID ġara, kulħadd jidħol fil-paġna ma tajk. Kulħadd beda jaħseb li jiena nista' nanticipa. Jien kont magħment kont profitent informazzjoni, mhux kollha xogħol. Anke pereżempju meta kien hemm dik l-ispej tat-terremoti, kellna ġifieri da kont nagħti informazzjoni, ma again in-nies isu meta jsegwuk jibdew isom jemmnuk, fimt? Kollok ċertu following, għalhekk titkun responsabbli. Le, eżatt, ġifieri inti ma tistax taqbad u tgħid kemm għandi following. Mela ħana. Ma kontx favuri ġifieri li jgħidu l-ħaddiema tal-N Malta. Laqqas xejn, anzi. Anzi kont il-lajk. Kont il-lajk. Dik kienet diskustanti. Għax il-ħaddiema tal-N Malta. Imorru minna u nselmilom u fil-periklu jisewu fil-periklu f'dik isħana. Il-ħaddiema tal-N Malta, ġifi kif għattin t-riskjaw ħajjitom u naħseb għamlu jien naħseb kieku kella t-nata ċeħir Repubblika. Kieku missom n-nominaw il-ħaddiema tal-N Malta għal dak l-ewwel għax-xogħol li għamlu fis-sajf. Għamlu l-mirakli ġifiri. Issa ħan saqsik bħala ġurnalist fuq din il-kwistjoni. Tad-dawl, li trat fil-sajf. Innaf, fin jitħol il-gvern, kif it-takilja, li, per eżempju, innaf ħaret u ta' kumpens li minn qatalu d-dawl, għatma rajnija. Kienet tajba dik, eżattu, eżattu. Ġifieri, kienem minn sofra, eluf ta' euro f'dan. Ta' min jgħid li. Ma ta' min jgħid li il-pajis, in-nisa ta' jifmu ma l-pajis kien għaddej minn heat wave. L-Europa kienet għaddeja minn heat wave. U n-nis użaw iktar. Nżgur, ma l-elettriku. Kellek peaks. Però naħseb li. Dak il-popolazzjoni tal-pajjiż li hija kibret. Dawn ukoll effetti wkoll u taż-żieda fil-popolazzjoni, taż-żieda ekonomika nistgħu ngħidu tal-pajjiż. U fuq naħseb l-infrastruttura kien inqabdet ftit on the wrong foot, kien hemm bżonn isir investiment qabel forsi. U iktar upgrading li qed naraw ħissa x'issa ġifieri qed minn isegwi qed jara kemm qed isiru upgrading substations, cables, etc. Li forsi dak iż-żmien bejb li kien hemm dik il-heat wave u forsi noqqas ta' investiment. Qatt ma kellna dik id-domanda. Eżatt, id-domanda. Ġifieri fl-istorja ta' Malta qatt ma kellna domanda daqshekk alla elettriku dak is-sajf. Issa jiena nagħti tort il-gvern jekk is-sajf li ġej ma nkunux qegħdin nil-qawla pereżempju. Imma xorta jiġu jaħsbu għax il-popolazzjoni mis-sajf li għadda għal das-sajf qatt terġa' tikber. Inti li tgħix waħdek jekk sart lejsi fil-kamra. U forsi s-xaltu għal-sija. Però kesħed. Però naqbel ukoll li jkun hemm ċerta moderazzjoni, ġifieri pereżempju lejsi ma tixalux inqas minn 24 degrees, pereżempju. Ġifieri n-nistet tadukhom. Maħniex edukati, pereżempju, inti tagħmlu 16, mhux tajjeb. U laqqas u tajjeb għall-konditioner ta'. Qed taħli għandek l-għadha miġġamjati. Għax naf, staqsejt għamil ir-riċerka. Għamil ir-riċerka. Ma kontx fil-kamra miegħek, għadha 16. Ma hawnhekk mhux tiegħi. 24 suppost nagħmlu. Le, f'dan is-sajf ara kemm ili għandi l-kelb. Tajjeb, qed nagħmlu 23. Ejja, tajjeb. Suppost 24. U tkun tajjeb, iva, anka fil-elettriku ġvera. Għax jaqta, u. Le, għax u. Lej, si jaħdem, jekk għandek dil-kamra, irrit il-axħa, jekk inti tajdlu għamil li 16, u dil-kamra edha 32, u minn 32 jtiġiba 16, għara kem battikati. Enerġija. Sejjiħu. Ġifiri, jekk il-kamra edha 30, u inti tajdlu 24, għandu inqas battikata. Tajjeb, mela, nfakru li dawk li tisegwuna jistgħu jagħmlu kuntatt magħna permezz tal-WhatsApp, u aħna mhux bħalek ma nħedux il-5 euros dalix. Ara xajt. Aħna b'xej. Le, jistgħu jagħmlu kuntatt magħna, għandna l-kompetizzjoni li nagħmlu ta' kull ġimgħa u issa aktar tard ukoll ngħidulkom il-mistoqsija mistoqsija li hemm l-istess, meta jkun twielet. Natu l-annu, data, meta twilet il-mistiden tagħna, ma dik issa aktar tard ngħidilkom meta twilet Gerald. Virgo, x'hekk? Leo, suppost. Leo? Leo, Leo. Għax dik taqle, inti fil-nofs. Xi jumej wara. Naħseb wasalna lejn it-tmiem u x'hekk? Xi jumej wara Virgo. Isma, fl-aħħar nett semmejna l-COVID, semmejna l-Libja, ma kemm ilek ġurnalist li mija dik l-istorja li tibqa' ġo moħħok. Li rrapportajt u tajt din ħanibqa' niftakara l-omri. Le, naħseb il-9-11 u kienet, meta kienu daħlu dawk il- Ta' Twin Towers. Ta' Twin Towers, eħx. Konti għatemmek? Le, ma konċemmek. Konti ma'
Kien l-ismesh. Kien hemmx Malti. Kien fuq l-ismesh dak iż-żmien. Le, kont dak iż-żmien konna bil-Malta Media u kienet waħda mill-ewwel online portals. Kienet kbira dik, dik kienet kbira. Kbira hija għax l-Amerika taħseb li ħadd ma jistalija. U il-mod tara dak l-ajruplan dieħel hekk ġol. Mamma mia, issa qed tara fejn mhu. Dik kienet taħseb bar waħda. U kif niżlu t-torijiet tal-biża kienu dik. Mela jekk forsi id-diretur tagħna jitsa kienu għall-WhatsApp naħseb wara l-bibha min-nies ilhom ħabtu. Grazzi. Għax tibatlu għal xejn. Jgħid jekżommu komunikazzjoni d-direttur l-għanna. Eħ, għax ordajna delivery biex niklu naqa' pizza mill-belt. Grazzi Pupi li jubatu l-pizza għal-Bot. Ta' South Street, il-Belt Valletta. South Street, il-Belt Valletta, u fl-istess li għemme kisibu l-sindku tal-Belt Valletta. Fil-gallerija. Ta' kol-pop, komplej. Tibżaħ, ġiriġu niseċemplu. Allura, għankantu kom il-numru tal-letterbox għallet kun sotit fawlu. Insib, tibżaħ. Insib. Mela, laħħal li sibt anzjan wara l-bib, għax il-ampenu għabdiċi ċempel. Għax xaħat kellu jordna li intercom, il-manager imma. Il-manager tagħna ta' kalamita. Eżatt. Ma kemm kont qed tieħ, ħatħallsu? Ħatħallsu, x'issa hekk sirna ta' jiġifieri mhux inti biss, aħna għandna l-manager ta' kalamita. Hemm commission. Li tiċċempillu, ċempillu, ċempillu. U ma jirrispondik, x'imbagħad tibgħatlu messaġġ tgħidlu isma' ħana batlek ten Euros Revolut. U tara ħaġa jkellmek. Tajjeb, id-dinja mhux flus, skużi. Nitzajtaw. Mela, Gerald, 22 ta' wissu tal-1973. 1973. Iġifieri għandek? 50. Tondi. Mela, jien ikbar minnek? Infatti, tibberiet ikbar minnu. Ikbar minnu erba, niderġi. Ebbe erba snin, u. Ebbe erba snin. Għara l-mowber, għandek tajira. Manti van. Mux kem tider, kem tħossok tajjeb. Mux ekko. Kem tħossok zazuħ fil-spirtu, fil-verita. Mule, ħosni tajjeb. Il-mistoqsija li namer il-kulħat jien, temmen fħaj uħra wara l-mewt? Et jaxsiba. Ma naħsib. Kwissjoni ta' fidi, ma temmix li jem ħaj uħra wara l-mewt? Temmen imma li... Kien hemm żmien kont nemmen, imma issa ma naħsibx. Imma għaliex? Għaliex tlift din il... Kulħadd jgħaddim minnha l-mument ta' li temmen u ma temminx. Ma nafx, ma ħoss... Temmen li bniedem imutu spiċċa daqshekk bħall-annimali ġifieri. Hemm min jgħid li hemm ġenna tal-annimali, ġifieri kieku għalhar saqgħu tmut lejn il-kelb. Marġena tal-addibad, dibi fejġibta. Ija, vera. U leħi għallini. Isma tajjira mux għalija, ta' għalik. Mela għalulek għal l-Interkow. Kellu jiġi l-lum, u għattilom li għal. Mux veru xej. Meeting. Mu veru xej. Kellu jiġi pitada. Mu veru xej. Mu veru xej. Kellu jiġi ġimata wara, għattilom li għal konferenza. Mu veru xej. Ekk waslet l-informazzjoni. U s-sorsi ta' minn jorbtu. Mu veru xej, jemmen għandu ċujvet ta' d-darti għaj ġifiri jemxie sitt għandu me ċujvet, ġifiri. Ma laftaħ ta' butik għot. Dal-waqt. Ma laqtajtek, għata għala xo għahda. Jina nejdlek illi kif it-twemmin tijaj u l-fidi tijaj illi wara din il-ħajja ħansibu ħajja ħjar għalix dika wedinna ġesu, ġifiri li ġesu ġifiri d-dinja temmina. Kattoliku, jgħin nafta men. Taħseb da' domandi personali fil-għas naqtawa. Uffiċjalment iva. Insomma, bħalissa da' xejf dubji fuq il. Għaddej minn żmien ta' kriżi tal-fidi. Fimtek. Li għaddi minna kulħadd wara kollox. Li għaddi minna kulħadd. Jiena sirt naf li hemm ħaj oħra wara l-mewt minn dumi ta' tommi fil-fatt. Għax issa. Tikkomunika ħafna, qed tikkomunika ħafna. Mela aħna wasalna biex nagħlqu. Grazzi dejjem lill-sponsors tagħna, grazzi Gerald li sibt il-ħin biex tingħaqad magħna. F'xi mod waqt li qed nitkellmu u nixtieq li nagħlqu bih il-programm, jiġifieri ħanna tibiċċa xogħol id-direttur isibu. Fil-waqt li qegħdin nitkellmu fuq ħaj oħra wara l-mewt, f'moħħi ġieni l-aktar video mużikali illi nbih matul iż-żmien, illi huwa Thriller ta' Michael Jackson. Nagħlqu bih. Li tarhom ħirġim mill-oqbra, il-xogħol li kien fih huwa enormi. Il-miljoni li sewa
enormi u kien liktar video muzikali limbiħ u liktar diska limbiħet. Ma nana l-ubija, grazzi Gerald, grazzi tal-informazzjoni li twassal anka l-nis l-dabbi. L-aktar kantant favorittijak u kantanta? Jena. Muzika klassika. Muzika klassika Beethoven. Beethoven. Muzika pop metallika. Metallica. Differenza. Min wahda l-oħra. Differenza minnaħa l-oħra. Metallica u Beethoven. Ġifieri dak ifisser li ħobb il-mużika kollha. Hemm xi kantant Malti li tammira, xi grupp, xi. Kantant Malti. Jinnaf. Fabrizio Faniello. Fabrizio Faniello. Tara ix-xej xej. Namirax mhux biss għall-kantija ma għall-karattru. Simpatiku, yes. Naqbel miegħek, simpatiku ħafna. L-aħħar kunċert li kien naħareġ verament tajjeb kien tiftakar. Mela grazzi Gerald Fenech nawgurawlek l-isbaħ affarijiet dwar tal-istedin. Mela dwar l-eżistenza ta' Alla l-ħajja wara l-mewt jiena dejjem nagħti żewġ risposti biss. Li għawda l-biljuni fid-dinja, biljuni ta' nies fid-dinja li ħadd mandu l-istess switch, vera, inti mort il-Libja. Rajt xi l-istess switch? Laqas it-tewmin ma huma l-istess. Ħadd. L-istess. Li għandek il-biljuni ta' nies kollha switch differenti. Min jista' jagħmilha jien jew xi ħadd kbir. Xi ħadd kbir. L-oħra, fuq dan l-ispazju żgħir għandna il-fingerprints. Ta' kulħadd differenti, billion of people. Min jista' jagħmilha dik Alfred Zammit jew xi ħadd kbir. Xi ħadd kbir. L-unika ħaġa li għandna l-istess, naħsbak, imma l-kulur tiegħu huwa aħmar id-demm. Laqqas. Naħseb laqqas hu. U laqqas x'għandax taqsam ġie ħadd ħawwadhom issa. U ħadd ħawwadhom Michael Jackson Thriller! Dal-podcast ġim iġubli l-kom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Fanner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe,
Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Cherise Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molisana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beate Pauli Restaurant.